F'attività politika fis-Siġġiewi, id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef tkellem fit-tul dwar il-viżjoni tal-Partit Laburista fis-settur edukattiv. Semma l-proposta ta' inqas homework u saħaq fuq il-bżonn ta' diskussjoni mhux biss dwar il-homework b'mod iżolat imma fuq it-tfulija ta' tfal tagħna. Qal li l-fatt li din il-miżura diġà għajmet diskussjoni sħiħa fil-pajjiż turi l-ħtieġa ta' dibattitu dwar it-trobbija u tfulija fid-dinja tal-lum. Irridu twassal li b'kun sens bejn ovvjament l-allima. L-allima huma il-professjonisti fil-klassi they know best kif għandhom jgħalmu u l-formazzjoni edukattiva l-uliedna, iżda anke flimkien mal-ġenituri u ngħid ukoll aktar importanti jew importanti ndaqs imma it-tfal. Tkellem ukoll dwar l-importanza ta' suġġetti oħra lil hinn mill-lingwi u l-matematika u qal li fil-pjanijiet ta' Gvern Laburista ġdid hemm it-twaqqif ta' istitut ġdid għas-snajja fl-Emkast. U għalhekk illum nista' nħabbar li aħna jekk ningħataw il-fiduċja ser inwaqqfu istitut ġdid għas-snajja fl-Emkast fejn jiġu konsolidati l-affarijiet dan is-settur u jiġi offru taħriġ akkreditat, kollaborazzjoni mal-industrija, minn edukaturi mħarġa u ħaddiema ta' esperjenza ta' snajja varji. Daniel Mikallef qal ukoll li wasal iż-żmien għal diskussjoni serja u nazzjonali dwar l-ewtanażja volontarja għal persuni b'mart terminali. Semma wkoll diversi miżuri studjati li mistennija jitħabbru f'aktar dettall fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista fil-ġranet li ġejjin.